Alex. Meta ħireġ it-tieni misteru tal-Ispettur Salvo Camilleri? Kamerata ta' Alex Farrugia, pubblikazzjoni SKS. Da tip jiġbor ħafna mill-affarijiet li joġbuni f'romanz. Thriller, ambjentazzjoni mhux tas-soltu, dan ambjentat fl-1936 Malta, meta ovvjament għaddej dak li għaddej fl-Ewropa u għawxnijat li Mussolini teħejji biex jinvadi l-Malta, ħafna l-underbelly ta' strada stretta, kriminalità moħbija u mhux moħbija, intriċċi fil-korp tal-pulizija, insomma fih minn kollox. Huwa każ li battu, ovvjament inti għetajtna fil-awtora kelli kurzita biex naqra, battu u kif jgħidu l-espressjoni ma stajtx nitilqu minn idi. Kif qed hemm l-elementi kollha li joġbuni, ħafna suspans, karattri interessanti u mpinġija b'mod sabiħ ħafna. Nisperaw li mhux se jkun huwa l-ewwel, ma nisperaw mhux se jkun l-aħħar każ ta' dal-Ispettur Salvo Camilleri, ġifieri Alex nistennew ieħor. Dan il-video ġie miġġub lilek mill-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb. Skopri xi jħobbu jaqraw l-illustraturi, awturi, tradutturi u pubblikaturi Maltin. Hemm ħafna x'tiskopri hemm barra.